Is-sebt warnof senar tressa l-orti raġel ta' 29 sena resident il gżira li l-ġimmaġi arrestat brabta ma' allegat ta' tentat ta' qtil li s kinar stess l-ħabta ta' s ta' fil-ħodu wara li allegatament daħal bil-forza f'appartament fil-gżira stess, xerret il-petrol, qabat il-nar u ħarab jġrim il-post fil-qorti Justin Dimek għal li ma jahdimx u wieġeb li mux ħadiet l-akkużi miġjuba kontriħ. Ma sarriċ talba l-ħelsin mill-arrest mill-akkużat u għalek u għase jinżam arrestat. Il-qorti ħarġet u kol ordni ta' protezzjoni għal erba snin favur il-vitmi. Multa ta' 7.000 euro jekk Dimek jikser din il-protezzjoni. Il-qorti iddikjarat u kol li frizzar tal lassi ta' Flawla l-polizija għalet li Dimek għandu l ta' droga u kienet il-kannabis u mill beħ taħħa kien jixtri il kokaina Il-prosekuzzjoni tmexiet mill-avukat Ant Nivella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali l-Ispettur Sean Poli u Jonathan Lensley fil-waqt l-avukati Victor Buġeja u Charles Merċija deru għal vitma Ebderi Edris Mikallef li bjan ta' 42 sena minn Santa Venera ġi akkużat bi violenza domestika, teddi ta' til u anke ser ta' tfal. U il-Magistrat Viktor Giovanni Asak Mikallef iddikjara dikjara li muxħati għall-akkużi miġjuba kontriħ. L-avukati Mario Mifsut u Matthew Schwiereb għalu li l-inċident u t-teddid bejn il-kopja kienu konsistenti. Saħan sitra sa' qabel daħlu u dim l-Magistrat, bl-akkużat jinstema jeddet li l-vitma li sejaħar illa demma u jġela tibki biki ta' dem. Il-Libjan ġi meħlus fuq depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 10.000 euro u bil-kondizjoni li rritimur jiffirma darba fil-ġima fl-assa tal polizzija Il-qorti u kol poġġiet lil-vitma u t-fal taħħa taħt protezzjoni mill-akkużat.